Ix-xahar ta' Ottubru 2021 huwa xahar importanti fil-ħajja tal-Knisja. Hija rrieda tal-Papa ta' Franġisku li f'dan ix-xahar f'Ottubru ta' din is-sena aħna nibdew proċess li l-Papa qed isejjaħlu proċess sinodali. Il-kelma sinodu tfisser mixja flimkien. Anke l-Konċilju Vatikan it-Tieni sejjaħ lill-Knisja bħala familja ta' pellegrini. Aħna a pilgrim people, aħna poplu pellegrini. Allura il-pellegrin ma jibqax post wieħed u jgħat f'mixja. Issa aħna nimxu flimkien l-ewwel għandna bżonn nisemgħu xulxin, ikonna wkoll min imexxina, ikonna min jgħinna. Aħna familja, il-familja ta' Ġesu li hemm bżonn mhux biex nisemgħu xulxin imma wkoll inħallu lil Mulej jmexxina. Ir-raj huwa dak li jkun fil-bidu tal-merħla biex jagħtiha indikazzjoni, fost il-merħla biex iħoss it-taħbita ta' qalba, imma wkoll wara l-merħla kif ħobb jgħid il-Papa Franġisku biex jimbotta lil min għandu bżonn xi imbottatura. Mhux il-koll għandna bżonn xi imbottatura. Jalla f'dan ix-xahar ta' Ottubru li fih aħna nitolbu l-interċessjoni ta' Sittna Marija bit-talba sabiħa tar-Rużarju u niftakru wkoll fil-missjonarji tagħna aħna nitħeġġu fuq l-eżempju ta' Marija biex inkunu dixxipli missjonarji tal-Mulej. U nitolbu wkoll għal dan il-proċess li l-Papa qed iniedi permezz anke tas-Sinodu tal-Isfijiet biex aħna bħala dioċeżijiet f'Malta u Għawdex imma wkoll fil-kontinent tal-Ewropa u madwar id-dinja nisemgħu il-kelma tar-Raj tagħna l-Papa u nkunu tassew familja li nimxu flimkien. Is-Sinodu tal-Isfijiet huwa istituzzjoni tal-Knisja Kattolika. Grazzi maħluq għal Konċilju Vatikan it-Tieni. Ġie kreat mill-Papa Pawlu VI nhar il-15 ta' Settembru 1965. Illum ser niltaqgħu mas-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Ejja mmorru nibdew. Is-Sinodu tal-Isfijiet huwa istituzzjoni permanenti tal-Kolleġġ Episkopali tal-Knisja Kattolika. Kien il-Papa San Pawlu VI li ffondah. Dan għamlu l-Papa sabiex iwieġeb għall-appelli għamlulu il-Padri Konċiljarji tal-Vatikan it-Tieni li xtaqgħu jżommu l-esperjenza ħajja tal-Konċilju li kien għadu kif intemm. Id-dokument li bih ġie stabbilit is-Sinodu huwa Littra Apostolika Motu Proprio Apostolika Sollicitudo. Għalhekk din l-Assembleja ta' Rappreżentanti tal-Episkopat Kattoliku Dinji għandha l-kompitu li tajn bil-parir tagħha lill-Papa biex jigverna l-Knisja Universali. Id-Digriet tal-Konċilju Vatikan it-Tieni Christus Dominus 28 Ottubru 1965 jiddeskrivi l-korp li kien għadu kif ġie stabbilit hekk. Isfijiet magħżula minn diversi partijiet tad-dinja b'modi u manieri stabbiliti jew li jridu jiġu stabbiliti mill-Pontefiċe Ruman. Jagħtu għajnuna aktar effettiva lir-Raj Suprem tal-Knisja f'korp deliberattiv li ser jissejjaħ bl-isem propju tas-Sinodu tal-Isfijiet. Is-Sinodu tal-Isfijiet esperjenza diversi tibdiliet u titjib fil-milja ta' żminijiet. Dan jiġdu id-dokument l-Ordo Sinodi Episcoporum
l-edizzjonijiet bħal pereżempju tal-1966, is-sena ta' wara li ġie fondat, dak tal-1969, dak tal-1971, kif ukoll dak tal-2006. Sa dan it-tant, il-kodiċi tal-liġi kanonika 25 ta' Jannar 1983, kanone 342, 344 u l-kodiċi tal-kanone tal-Knejjes tal-Vant data 18 Ottubru 1046 integraw is-sinodu fil-liġi universali tal-Knisja billi speċifikaw in-natura u l-funzjonament tiegħu. Il-President tas-Sinodu tal-Isqiet muħatħlif il-Papa tal-Knisja Kattolika. Allura, sa mill-fondazzjoni tiegħu sal-lum, is-Sinodu tal-Isqiet kellu 5 presidenti li kienu il-Papa San Paolo VI, il-Venerabbli dal-waqt beatu Papa Giovanni Paolo l-Ewwel, wara 33 ġurnata kien elett il-Papa Giovanni Paolo II, il-Kbir, wara kien hemm il-Papa Benedittu XVI, kif ukoll il-Papa attwali li huwa il-Papa Franġisku. Fil-waqt li segretarji ġenerali kienu l-Pollak Vladislav Rubin, is-Slovak il-Kardinal Josef Tomko, il-Belġjan il-Kardinal Jan Peter Schott, il-Kroat l-Arċisqof Nikola Eterovic, illum nunzju apostoliku f'Berlin. It-Taljan il-Kardinal Lorenzo Baldisseri u l-Awċi il-Kardinal Mario Grech. Allura, x'inhu s-Sinodu tal-Isfijiet? Għax minn hemm irridu nibdew. Is-Sinodu tal-Isfijiet huwa istituzzjoni li waqqaf il-Papa Paolo VI ftit wara li intemm il-Konċilju Vatikan it-tieni. Sa ċertu punt anke l-Konċilju jissejjaħ Sinodu għaliex fisser li huma grupp ta' isqfijiet miġburin flimkien u jippruvaw jarfu xirejt l-Ispirtu talla għall-Knisja. Naturalment, l-esperjenza tal-Konċilju Vatikan it-tieni kienet waħda sabiħa ħafna, tant li illum għadna qegħdin niskopru it-tagħlim illi tagħna l-Konċilju Vatikan it-tieni u Pawlu VI xtaq illi dak il-proċess ta' tiġdejt ta' aġġornament kif kien sejjaħlu Ġwanni 23 jitkompla fil-Knisja. Mhux tant ħafej fl-issejjaħ konċilju fil-qrib, imma Pawlu VI reġa' biex ngħidlek għajjem esperjenza li kienet ħafna komuni fl-ewwel millenju tal-Knisja. Ġifieri fl-ewwel millenju l-esperjenza tas-sinodi ġifieri l-isfijiet ta' jew kollha jew ta' ċertu żona jiltaqgħu flimkien kienet l-ordinarjetà tal-ħajja tal-Knisja. Allura Pawlu VI ried li l-Knisja Universali iwaqqaf jew jagħti l-ħajja mill-ġdejd lil din l-istituzzjoni illi prattikament normalment tiltaqa' kull 3 snin. Tajjeb. Naturalment ġieli jkun hemm argumenti urġenti, allura jissejħu sinodi straordinarji jew inkella argumenti speċifiċi għal żona. Pereżempju kien hemm sinodu fuq l-Asja, sinodu fi żmien Ġwanni Pawlu II. Kienu l-Amazzonja bħalissa. L-aħħar wieħed kien fuq l-Amazzonja. Iva, u mxejn b'dan ir-ritmu ta' kull 3 snin. Naturalment, mess lili l-Papa sejjaħli u billi ta' il-predeċessur tiegħi kien wasal biex jispiċċa bleta rrid jimla din it-tobba insomma.
Mill-jum tal-fondazzjoni tiegħu sal-lum, is-Sinodu tal-Isqfijiet kellu 5 presidenti u 6 segretarji ġenerali. Il-presidenti kienu il-Papit ta' Ruma, San Pawlu VI, il-Venerabbli Ġwanni Pawlu l-Ewwel, San Ġwanni Pawlu II, Benedittu XVI u l-Papa Twali Franġisku. Għannilek, Alla ħares ma kienx is-Sinodu tal-Isqfijiet, għaliex kif kont qed ngħidlek dan il-proċess ta' rinnovament ta' tiġdejt fil-Knisja jinħass, tajjeb, ġifieri fenna fien jekk kien hemm bżonn ta' Sinodu fuq il-ħajja tas-saċerdoti, kien hemm Sinodu fuq il-katekizmu pereżempju, Sinodu fuq il-familja. Dal-aħħar fuq iż-żgħażagħ. Si għamel 2 fuq il-familja, wieħed straordinarju u l-ieħor ordinarju. Tal-aħħar kien fuq iż-żgħażagħ, tajjeb, u l-aħħar wieħed li semmejt li kien Sinodu speċjali kien fuq l-Amazzonja. Ġifieri fih barka għaliex biex il-Papa jkun jista' jigwida il-merħla, tajjeb l-Knisja għandu bżonn tal-għajnuna u tal-għajnuna ta' l-Isqfijiet. Però din is-sena, jew għal dan is-Sinodu li ġej, l-għajnuna mhux biss tal-Isqfijiet, imma tal-Knisja kollha kemm hi. Din hija xi ħaġa ġdida fis-Sinodu li sejjer jiġi inawgurat fid-9 l-10 ta' Ottubru li ġej. X'inhu l-ġdejt? Il-Papa mhux biss irid jisma' lill-Isqfijiet, imma irid jisma' lill-poplu Alla kollu kemm hu. B'tali mod illi l-Isqfijiet meta jiġu għas-Sinodu li hija l-aħħar fażi tal-proċess sinodali li jibda f'Ottubru li ġej jispiċċa f'Ottubru 23, meta jiġu hawnhekk ma jiġux bil-bagalja tagħhom personali, imma jagħmlu eku iwasslu il-fehmiet tal-poplu Alla afdat fil-kura tagħhom. Fi kliem ieħor, għaliex huwa meħtieġ is-Sinodu huwa meħtieġ biex it-treġija tal-Knisja it-tiswir għax il-Knisja tissawwar anke matul iż-żmien ikollu wkoll l-input tal-poplu Alla kollu kemm hu. Membri effettivi tas-Sinodu tal-Isqfijiet huma dawk li jappartjenu għal kulleġġ episkopali bis-saħħa tal-konsagrazzjoni sagramentali u l-komunjoni sħiħa tal-Knisja Kattolika li ġew eletti mill-konfratelli tagħhom jew ġew maħtura direttament mill-Papa. Dawk li mhumiex membri jistgħu jipparteċipaw ukoll fis-Sinodu. Isqfijiet mistiedna għal raġunijiet tal-kompetenzi tagħhom stess jew għal raġunijiet oħra ta' esperjenza, ir-rwol tagħhom fih dan is-Sinodu f'dan il-każ huwa definit fuq bażi ta' każ għal każ. Sa issa s-Sinodi kienu jiltaqgħu fi 3 forum differenti. Assembleja Ġenerali Ordinarja, rappreżentanza wiesa ta' isqfijiet mid-dinja kollha, tiltaqa' perjodikament bħalissa kull 3 snin biex tiddiskuti kwistjonijiet ta' interess ġenerali. Assembleja Ġenerali Straordinarja, rappreżentazzjoni aktar mill-qrib ta' isqfijiet mid-dinja kollha, tiltaqa' kif meħtieġ biex tiddiskuti kwistjoni urġenti ta' interess ġenerali. Eżempju ta' dan kien is-Sinodu dwar il-familja. L-Assembleja Speċjali hija rappreżentanza wiesa ta' isqfijiet ġejjin mill-istess żona ġeografika. Pereżempju naqbdu l-isqfijiet tal-Ewropa, l-isqfijiet tal-Lvant, l-isqfijiet tal-Amerika Latina, sabiex jiddiskutu problemi u temi fejn ikunu jgħixu. Pereżempju, nagħti eżempju, Sinodu li sar f'dan is-sens kien
is-Sinodu tal-Amazzonja. Il-Papa jista' jlaqqa assembleja sinodali skont modalitajiet oħra stabbiliti minnu stess, b'mod partikolari anke għal raġunijiet ta' natura ekumenika. Allura, qabel ma nirwieġbek għal din-domanda, il-Knisja min natura tagħha hi sinodali, ġifieri poplu Talla miexej flimkien, fejn mhux il-ġerarkija ġifieri il-Papa u l-Isqof jaħkmu minn fuq, imma jimxew mal-poplu. Anzi, il-Papa Franġisku jħobb jgħid daqqa timxi quddiem, daqqa fin-nofs u daqqa in-naħa ta' wara biex tkun tista' timbotta. Allura, m'hemmx knisja jekk mhix sinodali. Anke dan huwa aspett illi kien in-normalità fl-ewwel millenju, però maż-żmien donnu intilef. U il-Papa Franġisku jixtieq li din il-marka ta' sinodalità, ġifieri ta' Knisja Poplu Talla, again, rifless tat-tagħlim li tagħna l-Konċilju Vatikan it-tieni dwar il-Knisja, jiġi iktar imsaħħaħ u imqiegħed fil-prattika. U allura m'hemmx Knisja jekk ma tkunx sinodali. Din hija t-tema tas-sinodu li jmiss, ġifieri Knisja sinodali fejn hemm iktar għaqda, komunjoni, fejn hemm iktar partiċipazzjoni mill-imam din kollha għalfejn biex aħna nkunu nistgħu inwasslu lil Ġesu Kristu lil bniedem tal-lum. Allura, għad-domanda tiegħek. Jista' jkun hemm knisja mingħajr esperjenza ta' sinodalità? Ma jistax ikun hemm. Maħniex nivvintaw ir-rota għaliex diġà on paper jeżistu forum, strutturi fejn impoġġu fil-prattika dal-istejl, dan il-metodu ta' ħajja ta' knisja. Per eżempju, fil-parroċċi. Fil-parroċċi suppost hemm dak li nsejħulhom il-kunsill parrokjali, tajjeb, jew nkella il-kummissjonijiet, il-kummissjoni tal-katekesi, il-kummissjoni tad-djakonija, tajjeb, il-kummissjoni tal-liturġija. Dawk mhumiex strutturi ħalli jesegwixxew, mhumiex jgħidu darba kien hemm Papa kien jgħid jien mhux kollaboraturi rejt imma esekuturi biex dawk li wettqu dak li niddeċiedi jien. Il-Kunsill Parrokjali huwa espressjoni ta' din is-sinodalità. Anke fuq livell ta' diocesi hemm il-Kunsill Pastorali, hemm il-Kunsill Presbiterali, tajjeb, hemm il-Kulleġġ tal-Kunsill, hemm diversi diġà strutturi maħsubejn anke mill-liġi tal-Knisja. Uħud minnhom mhumiex obbligatorji, allura fejn ma jkunx obbligatorju ikun hemm Jiena nara ħafna drabi ir-rol tal-Papa triangolu il-ponta ta' fuq. Ma naħseb dal-Papa ġab it-triangolu tal-Papa qiegħda isfel u l-ġiex ponot fuq. Dika li qed tgħid int jistqarra huwa stess, ġifieri jgħid illi hu jsemmi l-piramida flok it-triangolu, no? Jgħid illi hemm bżonn illi l-piramida tinqaleb, tajjeb, u min qiegħed fuq u ġie msejjaħ biex imexxi mhux billi jiddetta, imma ikun isfel ħalli jkun jista' iżomm wieqfa l-piramida. Infatti, is-sinodalità ġejb ukoll riflessjoni biex ma ngħidx konverżjoni ta' x'inhi l-awtorità. Mhux biss fil-Knisja, għaliex il-kunċett ta' sinodalità ma japplikax biss għall-komunità ekklesjali, ma ukoll għall-komunità tal-bnedmin, anke għas-soċjetà ċivili, ġieli li l-koll nimxu flimkien. Allura, is-sinodalità ġejb ukoll din ir-riflessjoni fuq xi tfisser l-awtorità li mhix qiegħda hemm biex taħkem biex tiddomina imma l-awtorità bħala servizz. U għalhekk dak il-kunċett li qed tgħid int
is-servizz minn isfel u mhux minn fuq. Is-sinodu jesprimi opinjonijiet u l-membri tiegħu jivvutaw forma konsultattiva, att deliberattiva. Madanakollu bħala regola, il-Papa jieħu spunt mill-konklużjonijiet tas-sinodu biex jippubblika eżortazzjoni apostolika post-sinodali jew dokument maġisterjali li jipproponi riflessjoni mwettqa mis-sinodu lill-Knisja kollha. Fix-xhur li għaddew, taħt il-gwida tal-Kardinal Mario Grech, is-sinodu tal-Isfiqijiet biddel ir-rotta tiegħu. Is-sinodu mhux ħajqa dik il-laqgħa tal-Isfiqijiet fil-Vatikan darba kull sentej kull 3 snin. Issa ser ikun hemm l-involviment tal-knejjes lokali kollha, tal-kontinenti kollha, tad-dinja kollha. L-involviment tal-lajċi mhux tar-reliġjużi biss. Dan l-eżerċizzju ser iseħħ bejn l-2021 sal-2023. Ħanejlek il-Papa huwa wieħed illi ma kienx preżenti għall-Konċilju imma huwa frott tal-Konċilju u jiena konvint li hu jixtieq jara jitwettaq it-talejm tal-Konċilju. Kif diġà qedtlek, meta nitkellmu dwar sinodalità, qed nitkellmu dwar dimensjoni illi il-Konċilju jenna napprezzaw meta jitkellem b'tant qawwa u kliem sabiħ dwar il-poplu talla. Illi dak li ipoġġina flimkien hija il-mamudija. Frott il-mamudija il-kull kemm aħna nieħdu sehem minn dak li nsejħulu is-saċerdozzju ta' Kristu, tajjeb, Kristu anke bħala profeta, tajjeb, Kristu anke bħala mexxej, il-kull kemm aħna. Naturalment forum differenti, għaliex imbagħad hemm barra il-mamudija hemm ukoll dawk li huma karizmi u ministeri differenti, imma jieħdu sehem minn din il-missjoni ta' Kristu. U dak taf xi ngħid, qed ngħidlek li kull min hu magħmed, tajjeb, jieħu sehem anke fil-profezija bħala Kristu profeta, jieħu sehem anke fit-tmexxija tal-Knisja inkwantu li Kristu huwa sultan. Issa, is-sinodalità tenna biex kulħadd skont is-sejħa tiegħu, skont id-don tiegħu, jipparteċipa f'din il-missjoni. Allura, il-Papa meta għandu għal-qalbu is-sinodalità, għandu għal-qalbu it-taliem tal-Konċilju Vatikan it-tieni. Barra minn hekk, ma ninsewx illi il-Papa ġej mill-esperjenza ta' l-Apparecida, tajjeb, fejn hemmhekk iċ-ċelam kienet ipproduċiet dokument importanti ħafna li għadu validu sal-lum, jidulu id-dokument ta' Apparecida, naturalment għall-Amerika Latina, illi tpoġġej il-fokus tagħha fuq x'inhu il-poplu talla. Il-Papa was go familjari ma' kurrent fit-teoloġija tal-Latin Amerika li jitkellmu mit-teoloġija tal-poplu talla. Jiġifieri dan kollu jiffurma isawwar il-moħħ u l-qalb ta' Pietru, ta' Franġisku, illi naturalment irrid jgħaddilna wkoll dan il-patrimonju għall-Knisja kollha kemm hi. Il-modi ta' kif wieħed jiċċelebra s-sinodu tal-Isqfijiet qed jinbidlu. Mhux se jkun limitat biss għal mument tal-Assembleja li jiġbor lir-rajja madwar il-Papa kif ġara fil-passat. L-aħbar kbira hija il-konsultazzjoni l-ewwel fid-djoċesijiet kollha, imbagħad fil-kontinenti permezz tal-konferenzi episkopali li ser jippreċedu il-laqgħa fil-Vatikan.
dan mhux dwar demokrazija, populiżmu jew xi ħaġa bħal dik, hija l-Knisja li hija l-poplu talla u dawn in-nies minħabba l-magħmudija huma suġġett attiv tal-ħajja u l-missjoni tal-Knisja. Kien hemm min qal li din hija l-istess kelma, jiġifieri totoloġija, imma biex ma nużawx kliem tgħid. Però mhumiex għaliex is-sinodalità hija stil ta' tmexxija, stil ta' approach tajjeb fil-ħajja tal-Knisja. Mentri is-sinodu huwa wieħed mill-modi kif ngħixu is-sinodalità. Is-sinodu tal-isfijiet jew kif trid insejħulu is-sinodu tal-Knisja Universali, imbagħad hemm ukoll is-sinodi dioċesani, hemm ukoll is-sinodu nazzjonali illum, jew inkella dak li jsejħulu il-Konċilju Plenarju bħalma dak li qiegħed isejr l-Awstralja bħalissa. Dawn huma kollha forum ta' kif titwettaq fil-prattika is-sinodalità. Kif tażel suġġett? Kif taslu biex tażlu suġġett? Tajdu da suġġett ħanamluh sinodu. Meta jiġi fit-tmiem sinodu ta' l-isqfijiet, qabel ma jintemm, ikun hemm talba lil dawk li qegħdin jipparteċipaw biex jagħmlu sottomissjoni ta' 3 temi. Tajjeb, jiġifieri jkun hemm madwar 300 isqof, rappreżentanti mid-dinja kollha, u dawn jippreżentaw 3 suġġetti. Barra minn hekk, dan is-segretarjat jibgħat ukoll nota lill-konferenzi episkopali tad-dinja kollha. Again, u jitlubhom biex jippreżentaw terna 3 temi li jistgħu jiġu ikkonsidrati għas-sinodu li jmiss. Meta jinġabru dawn kollha, ġifieri dawk li jippreżentaw fis-sinodu u dak li jaslu minnant il-konferenza episkopali, hawnhekk għandna il-Kunsill tal-Segretarija tas-Sinodu li huwa kompost minn madwar 20 bejn kardinali u isqfijiet. Il-plenarja Il-plenarja tad-dipartiment qisu. U dawk huma eletti mill-aħħar sinodu li jkun sar. Il-Kunsill janalizza dawn il-diversi temi proposti, naturalment jagħmel il-lista bil-gradazzjoni, imbagħad jissottometti 3 lill-Papa. U l-Papa minn dawk it-3 jagħżel wieħed bħalma għażel is-sinodalità għas-sinodu li ġej. Din it-trasformazzjoni hija espressa fid-dokument dwar is-sinodu tal-isqfijiet li ġej li se jkollu bħala tema għall-Knisja Sinodali, komunjoni, parteċipazzjoni u missjoni. Fl-24 ta' April il-Pontefiċe Ruman approva itinerarju sinodali ġdid għall-appuntament li inizjalment kien skedat għal Ottubru 2022 u li minflok huwa rivedut ma' żmien. Il-modalitajiet bla preċedent għal vjaġġ lejn l-Assembleja ġew proposti lil qdusija tiegħu il-Papa mis-Segretarjat Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet bil-kunsens tal-Kunsill Ordinarju. Għalhekk huwa itinerarju sinodali mifrux mad-dinja kollha li ser jinvolvi l-pajjiżi kollha u l-knejjes partikolari kollha u li se jdum minn Ottubru 2021 sa Ottubru 2023, meta l-laqgħa proprja tal-Isqfijiet se ssir fil-Vatikan. Is-sinodu huwa rivedut u sar isir kemm fil-Vatikan kif ukoll fid-djoċesijiet tad-dinja kollha. Il-Papa Franġisku inawgurah nhar id-9 u l-10 ta' Ottubru li għadda. Fi 17 ta' Ottubru, l-isqfijiet tad-dinja kollha inawguraw fid-djoċesi rispettivi tagħhom.
Il-proċess sinodali li xtaq il-Papa Franġisku u li irrid iħaddem issa fuq livell tal-Knisja Universali il-Kardinal Mario Grech huwa proċess li iwassal lill-isfijiet li jiġu mid-diversi bnarji tad-dinja biex fl-2023 fix-xahar ta' Ottubru niltaqgħu Ruma u nitkellmu dwar il-Knisja bħala familja li timxi flimkien. Wara kollox il-kelma sinodos dan ifisser. Issa l-Knisja tgħix u teżisti fid-diyoċesi. Allura huwa l-isqof li huwa r-raj ta' din il-familja, ta' din il-merħla ta' Ġesu, għaliex mhux tal-isqof, il-Knisja mhix tal-isqof hija ta' Ġesu Kristu. Imma l-isqof huwa magħżul biex ikun ir-raj ta' din il-familja li tgħix f'post konkret. Pereżempju jiena l-Arċisqof ta' Malta, ir-rwol tiegħi mhux biss bħala arċisqof imma wkoll bħala President tal-Konferenza Episkopali Maltija, huwa li nigwida il-familja f'dan il-proċess. Sa il-proċess li jrid il-Papa. X'inhuwa? Huwa li aħna niskopru lilna nfusna iżjed familja li nisemgħu il xulxin u nimxu flimkien. Ħafna drabi. Forsi drajna b'sistema ngħidlek jien u tagħmel dak li ngħidlek. Kultant ikun hemm bżonn dik il-ħaġa, xi ħadd irid jaqta' linja u jiddeċiedi. Imma tajjeb li nisemgħu xulxin, li narfu l-eżiġenzi ta' xulxin. U allura l-proċess tas-sinodu, mod speċjali kif jixtiequ l-Papa, u li jkun hemm kważi sena sħiħa ta' dialogu fid-dioċeżijiet, u mbagħad bejn l-isfijiet, u mbagħad bejn il-kontinenti, u mbagħad il-segreterija tas-sinodu tippreżenta l-ewwel dokument, jerġa' jiġi diskuss, it-tieni dokument li jgħidulhom l-instrumentum laboris li huma biex ngħidu id-draft li fuqhom se ssir id-diskussjoni. Bad issir is-sinodu tal-isfijiet iċċelebrat f'Ottubru 2023, jiena wkoll allura nieħu sehem fl-ewwel parti għax irid immexxi d-dialogu fid-dijoċesi. Fih dan il-konferenzi episkopali, fis-sehem ta' diskussjonijiet mal-konferenzi episkopali fuq livell Ewropew għax aħna mal-Ewropa, imbagħad nieħu sehem fis-sinodu tal-isfijiet fl-2023, imbagħad il-fażi t-tielet waħda forsi iżjed waħda ta' sfida li aħna nilqgħu id-dokument li jkun tagħna l-Papa, ġeneralment il-Papa wara sinodu mhux biss jisma' l-isfijiet imma joħroġ dokument b'ċertu indikazzjonijiet u mbagħad irridu nimplementawh. Għax kif għalinna l-Kardinal Grech meta introduċa l-ewwel dokument preparatorju, is-sinodu mhux biex nagħmlu dokumenti imma biex nibdew triq li twassal għal bidla tal-qalb, tal-mentalità u li tgħinna biex inkunu familja tas-sew li nimxu flimkien. Il-fażi dioċesana hija skedata minn Ottubru 2021 sa April 2022 li ser tkun konsultazzjoni tal-poplu Talla kif indikat mill-Kostituzzjoni Apostolika Episcopalis Communio tal-Papa Franġisku ippubblikata fil-15 ta' Settembru 2018 li titrasforma s-sinodu tal-isfijiet. Is-Segretarjat Ġenerali jibgħat dokument preparatorju akkumpanjat minn kwestjonarju u vademecum. L-istess test jintbagħat ukoll lid-Dikasteri tal-Kurja Rumana, lill-Unjonijiet tas-Superjuri Maġġuri, lill-Federazzjonijiet tal-Ħajja Konsagrata, lill-Movimenti Laiċi Internazzjonali u lill-Universitajiet u l-Fakultajiet tat-Teoloġija. B'mod partikolari, is-sinodu huwa mifhum bħala proċess magħmul minn 3 tapep. Il-fażi preparatorja li fiha issir il-konsultazzjoni tal-poplu Talla dwar it-temi indikati mill-qdusija tiegħu il-Papa. Il-fażi ċelebratorja ikkaratterizzata mill-laqgħa tal-Assembleja tal-Isfijiet fl-Awla Sinodali fil-Belt tal-Vatikan. U l-fażi ta' l-implementazzjoni li fiha il-konklużjonijiet tas-sinodu la darba approvati mill-Pontefiċe Ruman jiġu aċċettati mill-Knejjes kollha.
Min issa l-qoddim, il-konsultazzjoni fid-djoċesi se ssir permezz tal-korpi tal-parteċipazzjoni mingħajr ma jiġu esklużi modalitajiet oħra li huma meqjusa xierqa biex il-konsultazzjoni innifisha tkun reali u effettiva. Il-konsultazzjoni f'kull djoċesi ser tikkonkludi b'laqgħa presinodali li ser tkun il-mument ta' dixxerniment djoċesan. Wara l-eluq tal-fażi djoċesana, kull tappa ta' dixxerniment tal-isqfijiet miġbura fl-Assembleja jibda fil-konferenzi episkopali. Dan huwa il-mument tal-abbozzar tas-sommarju li ser jintbagħat lis-Segretarjat Ġenerali tas-Sinodu flimkien mal-kontribuzzjonijiet djoċesani. Imbagħad, is-Segretarjat Ġenerali ser jiffinalizza l-ewwel Instrumentum Laboris sa Settembru 2022. Il-fażi kontinentali ta' dan il-proċess tiftaħ minn Settembru 2022 sa Marzu tal-2023, fejn fiha isir dialogu konkret tal-Instrumentum Laboris, kif ukoll jiġu diskussi wkoll ir-realtajiet kulturali u pastorali ta' kull żona fid-dinja. Għalhekk se jsiru assemblej kontinentali reali. Il-kriterji għal partiċipazzjoni tal-isqfijiet u membri oħra tal-poplu Talla ser jiġu stabbiliti. Fl-aħħar, is-Segretarjat Ġenerali tas-Sinodu ser jipproċedi bl-abbozzar tat-tieni Instrumentum Laboris. Is-Sinodu huwa esperjenza partikolari, ġifieri hemm mumenti ta' euforija, hemm mumenti ta' nawżija wkoll. Ġifieri ir-realtà hija li inti għandek leġimat kuljum filgħodu fil-għaxija bil-qiegħda fuq bank tisma' lil ħutek, ġifieri hija esperjenza kbira, imma fiha wkoll biex ngħidu hekk is-sagrifiċċji tagħha. Waħda mill-affarijiet li introduċa l-Papa fl-aħħar Sinodu, għalija kien l-ewwel esperjenza ta' Sinodu iddedikat liż-żgħażagħ u għalli wara 5 interventi li jdumu 3 minuti. Waħda mill-affarijiet li introduċa il-Papa Franġisku fis-Sinodu tal-Isqfijiet tal-2018 li kien iddedikat liż-żgħażagħ kien li wara 5 interventi li suppost jieħdu 3 minuti, kollok il-timer u wara 3 minuti il-mikrofon ma jaħdimx iżjed, tista' tibqa' tgħid għax ma tinstemax. Jiġifieri inti għandek 5 persuni jitkellmu għal 3 minuti, nieqfu ftit. U nagħmlu ftit riflessjoni. Il-Papa interessanti waqt li jkun qed jisma' jikteb in-noti. U anke f'dan il-mument ta' silenzju nagħmlu jisu 2 minuti silenzju. Wieħed forsi jara l-mobil ukoll bis-serqa, ġifieri il-mobil jara ftit xi jkun wasal jew ma wasalx. Imma l-esperjenza sabiħa tas-Sinodu li tiltaqa' mal-isqfijiet sħabek. Ġeneralment jkunu wkoll wara nofsinhar imqasmin skont gruppi lingwistiċi għabażi tal-lingwa, hemmhekk issir taf iżjed xulxin. U kultant ikun hemm isqfijiet, speċjalment ġejjin minn konferenzi episkopali kbar, li wkoll jagħmlu attivitajiet soċjali għall-isqfijiet jistiednu biex insiru nafu iżjed xulxin. Hija esperjenza ta' kolleġjalità sabiħa ħafna, tejjik, imma għal grazza Alla ma ssirx kull sena, ġifieri tilħaq tistrieħ bejn Sinodu u ieħor. Issa, flimkien mal-mument ta' dixxerniment min-naħa tal-isqfijiet li jilħaq il-qofol tiegħu fl-Assembleja hemm il-konsultazzjoni minn taħt. L-istorja tas Sinodu turi kemm dawn l-assemblaġġi ġabu ġid spiritwali lill-Knisja, iżda wkoll kien wasal iż-żmien għal parteċipazzjoni usa tal-poplu Talla fil-proċess tat-teħid ta' deċiżjonijiet li jikkonċerna l-Knisja kollha u kulħadd fil-Knisja. Dan huwa fatt tradizzjonali fid-dutrina li jgħaddi mill-ħajja kollha tal-Knisja. Il-Konċilju Vatikani II jgħid li l-poplu Talla jipparteċipa fil-funzjoni profetika ta' Kristu. Għal dan irridu nisimgħuh u biex nisimgħuh irridu mmorru fejn jgħix, fil-knejjes partikolari.
Il-prinċipju li rregola din il-konsultazzjoni tal-poplu talla huwa il-prinċipju antik li kulħadd għandu jiddiskuti dak li jinteressa lil kulħadd. Ftit ġimgħat ilu infetaħ dan is-sinodu dwar is-sinodalità. It-triq tas-sinodalità hija t-triq li Alla jistenna mill-Knisja tat-tielet millenju. Dan huwa l-impenn programmatiku diġà propost mill-Papa Franġisku fit-tifkira tal-50 anniversarju mit-twaqqif tas-sinodu tal-Isqfijiet. Is-sinodalità fil-fatt jafferma Franġisku hija dimensjoni kostituttiva tal-Knisja sabiex dak li jitlob il-mulej f'ċertu sens diġà jinsab kollu fil-kelma sinodu. Is-sinodalità fil-ħajja u fil-missjoni tal-Knisja. Dan huwa dokument importanti ippubblikat mill-Kummissjoni Teoloġika nhar it-2 ta' Marzu 2018. Bosta esperti jisostnu li dan id-dokument fih ħafna ikel spiritwali f'dan ir-rigward. Id-dokument b'mod partikolari għandu l-ħsieb li joffri xi linji utli dwar l-istudju teoloġiku tat-tifsira ta' dan l-impenn, flimkien ma' xi orjentazzjonijiet pastorali dwar l-implikazzjonijiet li joħorġu minnu għall-missjoni tal-Knisja. Id-dokument b'mod partikolari għandu l-ħsieb li joffri xi linji utli dwar l-istudju teoloġiku tat-tifsira ta' dan l-impenn, flimkien ma' xi orjentazzjonijiet pastorali dwar l-implikazzjonijiet li joħorġu minnu għall-missjoni tal-Knisja. L-introduzzjoni tirreferi għad-data etimoloġika u kunċettwali meħtieġa biex jiġi iċċarat b'mod preliminari il-kontenut u l-użu tal-kelma sinodalità, biex imbagħad jiġi kuntestwali s-sinifikat u n-novità tat-tagħlim offrut f'dan ir-rigward mill-Maġisteru fid-dawl tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. Essenzjalment id-dokument jimpenja ruħu fl-ewwel żewġ kapitli tiegħu biex iwieġeb għal ħtieġa li jiġi approfondit it-tifsira teoloġika tas-sinodalità fil-perspettiva tal-Ekleżjoloġija Kattolika f'armonija mat-tagħlim tal-Vatikan it-Tieni. Fl-ewwel waħda immorru lura għas-sorsi normattivi tal-Iskrittura mqazza u tradizzjoni biex nenfasizzaw l-eruq tal-figura sinodali tal-Knisja fl-iżvolġiment storiku tar-rivelazzjoni u biex nenfasizzaw il-karatteristiċi fundamentali u l-kriterji teoloġiċi speċifiċi li jiddefinixxu l-kunċett u jirregolaw il-prattiċità tiegħu. Fit-tieni kapitlu li jitratta dwar il-pedamenti teoloġiċi tas-sinodalità huma proposti f'konformità mad-dottrina ekleżjoloġika tal-Vatikan it-Tieni, billi artikulaw mal-perspettiva tal-poplu pellegrin u missjonarju talla u mal-misterju tal-Knisja bħala komunjoni, b'referenza għal proprjetajiet distintivi ta' għaqda, dusija, kattoliċità u apostoliċità tal-Knisja. It-tielet u r-raba' kapitli fuq din il-bażi għandhom l-intenzjoni li joffru x'linji gwida pastorali. It-tielet b'referenza l-implementazzjoni konkreta tas-sinodalità f'diversi livelli fil-Knisja partikolari, f'komunjoni bejn knejjes partikolari f'reġjun, fil-Knisja Universali. Ir-raba' b'referenza għal konverżjoni spiritwali u pastorali u d-disċerniment komunitarju u apostoliku meħtieġ għall-esperjenza awtentika tal-Knisja sinodali, li apprezza l-effetti pożittivi fil-mixja ekumenika u fid-djakonija soċjali tal-Knisja. F'dan is-sens, l-isfida kbira għal konverżjoni pastorali li segwi għal ħajja tal-Knisja llum hija li tiġi intensifikata il-kollaborazzjoni reċiproka ta' kulħadd fix-xhieda tal-evanġelizzazzjoni li tibda mid-doni u l-irwoli ta' kull wieħed mingħajr ma jiġu klerikalizzati il-lajċi u mingħajr ma jiġu sekularizzati l-kjeriċi. Tiġi evitata fi kwalunkwe każ it-tentazzjoni ta' klerikaliżmu eċċessiv li jżomm il-lajċi fidili fil-ġenb tad-deċiżjonijiet. Jiena naħseb illi dan huwa sinodu grazzja, opportunità għall-Knisja biex
tagħmel daqsxejn niżami fuqha nnifisha u tara kif tlibbes lilha nnifisha il-libsa li ta' il-Konċilju Vatikan it-tieni. Dan mhux sinodu dwar suġġett partikolari, pereżempju il-familja, jew dwar iż-żgħażagħ dak li semmejna fil-bidu, le, dan huwa sinodu dwar xi knisja aħna rridu. Jew aħjar iktar milli dak li aħna rridu xi knisja aħna nemmnu u nħossu li l-Ispirtu talla irid għall-millenju il-ġdejd. Xirridu għalina stess, għax il-Knisja aħna. Għalina stess. Id-diskors moti fl-2015 mill-Papa Franġisku għal 50 anniversarju mit-twaqqif tas-Sinodu, meta l-Isqof ta' Ruma tkellem dwar knisja kostituttivament sinodali, waqt li enfasizza l-urġenza li tkun knisja ta' smigħ li fiha kulħadd għandu jitgħallem minn ħaddieħor, iċċara li s-Sinodu tal-Isqfijiet huwa il-punt ta' konverġenza ta' dan id-dinamiżmu ta' smigħ li sar fil-livelli kollha tal-Knisja. Il-mod ta' San Pawlu VI kien perfett li t-tisħiħ tal-awtorità tar-Rajja ma jistax ikun il-mod ordinarju ta' għajxien ta' komunjoni ekleżjali li tinħtieġ ċirkolarità, reċiproċità, vjaġġ flimkien fir-rigward tal-funzjonijiet rispettivi tagħhom fil-poplu tagħna. Fl-2015, meta il-Papa Franġisku kien qed ifakkar il-50 anniversarju minn mindu kien iffondat is-Sinodu tal-Isqfijiet, wera li s-sinodalità għandha tkun it-triq tal-poplu Talla fit-tielet millenju. Knisja sinodali hija knisja ta' smigħ, fil-kuxjenza li s-smigħ huwa aktar mis-smigħ. Il-mixja sinodali jissottolinja l-Pontefiċe jibda billi jisma' lin-nies u jkompli jisma' lir-Rajja. Permezz tal-missirijiet sinodali, l-Isqfijiet jaġixxu bħala kustodji awtentiċi, interpreti u xhieda tal-fidi tal-Knisja kollha. Il-vjaġġ sinodali, ifakkar fl-aħħar il-Papa, jilħaq il-qofol tiegħu billi jisma' lill-Isqof ta' Ruma. Il-fatt li s-Sinodu jaġixxi dejjem cum Petro et sub Petro mhuwiex limitazzjoni tal-libertà, imma garanzija ta' għaqda. Is-sinodalità, jafferma Franġisku, toffrilna l-aktar qafas interpretattiv adekwat biex nifhmu l-Ministeru Ġerarkiku nnifsu. Il-vjaġġ sinodali għandu l-ħsieb li jwieġeb diversi mistoqsijiet dwar il-ħajja u l-missjoni tal-Knisja, u b'mod partikolari kif infakkar fil-Vademecum ippubblikat mis-Segretarjat Ġenerali tas-Sinodu għal mistoqsija bażika. Kif dik il-mixja flimkien li tippermetti li l-Knisja tħabbar l-Evanġelju f'konformità mal-missjoni f'data lila biex titwettaq illum f'livelli differenti minn dak lokali sa dak universali u x'passi jistedinna nagħmlu biex nikbru bħala Knisja sinodali. Li nimxu flimkien hija triq kostitwita mill-Knisja Universali, mill-Knisja Kattolika. Jalla il-miri kollha preparati mill-Knisja Universali jintlaħqu f'dan is-sinodu tas-sinodalità. Il-mexxejja tal-Knisja Kattolika jibqgħu nies, jibqgħu umani. Allura m'hemmx triq oħra ħlief nitolbu għalihom għax qudiemhom hemm muntanja ta' xogħol xi jwettaq. L-ewwel fażi ta' dan il-sinodu li ġej hija l-fażi dioċesana. Ġifieri il-Knisja trid tisma' lill-poplu Talla. X'inhu jgħid l-Ispirtu Santu permezz tal-Imam Dejn. U din hija fażi importanti ħafna. Fieri jekk ma tirnexxejx l-ewwel fażi ma jirnexxejx is-sinodu. U dan ifisser illi l-Imam Dejn kollha, u allura l-Imam Dejn li qegħdin jisemgħuna,
però anke dak li mhumiex m'għamdin. Imma għandhom interess dwar dan is-suġġett, jiena nagħmlilhom appell biex meta l-isqfijiet tagħna bħal-isqfijiet kollha tad-dinja jagħmluhom is-sejħa ħalli jipparteċipaw f'din il-fażi ta' konsultazzjoni jagħtu is-sem tagħhom. Aħna għamilna dokument preparatorju u wkoll diġà tradott bil-Malti, ġifieri, u allura jista' hemm aċċess għalih minn kulħadd. Jalla dan id-dokument jasal fidejn firxa wiesa ta' fih dan il-poplu Talla biex inkunu nistgħu nikkontribwixxu f'dan il-proċess sinodali.